internazzjonali għal-bizzilla biswit il-Knisja ta' San Gergol fil-Żejtun it-tellet wirja ta' arti fil-beraħ. Wirja li fija spikka x-xolt għal-bizzilla mill-Klab Malti tal-istess sena. Ix-xolt għal-bizzilla jieħu l-ħin u trid daqsxejn paċenzja per soddisfazzjon finali u kbir. Mhijiex sena li naraw ta' kuljum madankollu, il-Klab Malti għal-bizzilla qed jaħdem biex din is-sena tibqa' ħajja. Fil-fatt hemm 30 membru. Għandna Brinkat għallima tal-bizzilla li ilha taħdem is-sena għal madwar 35 sena tistqar li l-interess fil-bizzilla qiegħed jiżdied. Għandna ħafna studenti ġodda, speċjalment dawk li kienu jitgħallmu meta kienu trade school u issa waqfu jew forsi qed jieħdu sipinnepotijiet u jerġgħu jkomplu. Bħala żgħar ukoll forsi minn 35 lil hemm għandna nsibu wkoll li għandhom interess, il-problema l-ħin hu tantx ikollhom ħin. Imma meta jkunu jħobbuh ix-xogħol dejjem isibu dik is-sija kuljum jaħdmu ftit il-bizzilla. Forsi dak li jkun meta jħares lejn il-bizzilla jgħid li hi kkumplikata. Kollox sakemm tibda. Għal Rita Ġus, il-bizzilla hi l-akbar rilassament. Tħossok relax ħafna, tinsa l-problemi u tħobb pjaċiru fl-istess ħin u tħoss sodisfazzjon li ħloq xi ħaġa inti. Farti fil-beraħ kien hemm ukoll xogħlijiet ta' pittura bil-lapes u fuq it-tila. Kien hemm ukoll ħaġa li xi darba kienet indispensabbli u issa saret arti. Il-karozza tal-linja l-antika taż-żejtun li kienet fl-aqwa żamma u li wieħed seta' jammira.